Il-coronavirus li feċ fiċ-Ċina u li sissa qatel 56 persuna kapaċi jimxi minn bniedem għal ieħor anke waqt il-perjodu tal-inkubazzjoni u qabel jidhru l-ewwel sintomi tiegħu. Dan qaluh l-awtoritajiet tas-saħħa Ċiniżi. B'din l-informazzjoni ġdida dwar il-virus li qed jippreokkupa lid-dinja tkompli turi kemm hu diffiċli s-sitwazzjoni tinġib taħt kontroll. Il-virus in kwistjoni mifhum li ċirkola qalb mill-inqas 2000 persuna, iżda numru ta' sorsi qegħdin jgħidu li fil-verità jista' hemm l-eluf infettati. Il-Ministru tas-Saħħa Ċiniż intant sostna li l-virus jidher qed iżid fil-kapaċità li jinfirex minn żona għall-oħra. Fit-tmiem il-ġimgħa numru ta' bliet fiċ-Ċina komplew jimponu restrizzjonijiet sinifikanti għall ivvjaġġar fil-belt ta' Wuhan, magħrufa bħala l-epiċentru tal-virus u li tinsab iżolata mill-kumplament tal-pajjiż. Dan waqt li residenti ma jistgħux joħorġu mill-inħawi. Il-Ministru tas-Saħħa spjega li din il-fażi hija partikolarment kruċjali għal kontroll tal-infezzjonijiet mill-coronavirus. Bl-uffiċjali fiċ-Ċina issa jipprojbixxu l-beħ kollu tal-annimali slavaġ fil-pajjiż. Għalkemm jaħsbu li dan il-virus qattil oriġina fl-annimali, l-awtoritajiet għadhom ma identifikawx l-ebda sors jew kawża b'mod uffiċjali. Intant l-uffiċjali jemmnu li l-perjodu tal-inkubazzjoni ivarja minn ġurnata għal 15. Sitwazzjoni bħal din għandha tħalli riperkussjonijiet allarmanti għal ħarsien tas-saħħa. Is-sitwazzjoni qed tidher speċjalment inkwetanti f'Wuhan fejn il-volontiera qegħdin iwasslu lin-nies lejn l-isptarijiet iffullati peress li mhumiex qed jaħdmu it-taxis u l-mezzi l-oħra tat trasport pubbliku. Iċ-Ċina u l-pajjiżi l-oħra tal-Asja fil-preżent qed jiċċelebraw il-bidu tas-sena ddedikata lil Ġurdien u l-firxa rapida tal-coronavirus qed taħbad mal-Festival tas-Sena Ġdida Lunari li hi sinonima mal-movimenti kbar tan-nies fit-territorji Ċiniżi u diversi stati Asjatiċi. Dan meta l-marda infirxet ukoll bil-vjaġġar mill-ajru b'numru ta' pajjiżi qed ikomplu jittrattaw suspettati każi ta' infezzjoni.